Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa xeħed dubji dwar l-inkjesta tal-Bank Pilatus u l-esperti tagħha. Waqt il-programm fuq l-istazzjon 103 FM ippreżentat minn Andrew Azzopardi, Angelo Gaffa esprimi d-dubji tiegħu dwar din l-inkjesta, sentejn wara li ġie deċiż li ma jitmexxux proċeduri kriminali kontra żewġ uffiċjali tal-bank. Gaffa stqar li l-inkjesta Pilatus hija ferm aktar qasira u vaga minn tal-Vitis li hija twila aktar minn 1000 paġna għaliex l-inkjesta Pilatus kienet twila biss 17 paġna. Li laqas l-isem tal-entità ma stabilixxi dik l-inkjesta, l-isem ta' bank ma kienx ġie stabbilit minn dik l-inkjesta. U aħna ġara darba l-Maġistrat Inkwirenti talab li noqogħdu fuq il-konklużjoni tal-esperti. L-esperti rajna x'qalu, l-esperti kienu vagi. Il-Kummissarju qal li ma jafx min huma l-persuni li ma ttieħdux passi kriminali fil-konfront tagħhom u l-Pulizija kienet involuta fid-diskussjonijiet dwar dawn id-deċiżjonijiet mal-Avukat Ġenerali. Intant il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ġie mistoqsi dwar diversi każijiet differenti li qamu fl-aħħar snin. B'Gaffa jikkonferma li kemm l-allegat reket fl-Identity Malta kif ukoll il-kwerela li resqet il-familja Caruana Galizja qegħdin jiġu investigati. Iżda stqar li ma setax jikkummenta dwarhom. Meta ġie mistoqsi dwar l-allegazzjoni li jagħmel l-Avukat Jason Azzopardi fl-aħħar jiem dwar l-eks-deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat u jekk din l-allegazzjoni timmeritax investigazzjoni, il-Kummissarju qal li din l-informazzjoni ma kienitx ta' valur. Dak li qed jingħad jew li qed tagħmel referenza għalih huwa hearsay għaliex qed jgħid allegatament persuna xqal. Ma baċċal Mr. Fearn biex tajdlu sma. Fl-aħħar jiem f'intervista fuq Smash Television, l-Avukat Jason Azzopardi rrakkonta episodju li jmur lura għas-sena 2020 li seħ waqt il-kampanja għat-tmexxija Laburista fejn allegatament Chris Fearn irrifjuta li jbaxxi rasu għat-talbiet li għamillu Joseph Muscat billi għatih l-immunità għall-ġustizzja u jżomm il-kura tas-saħħa ta' Stewart f'Malta. Fi kliem Jason Azzopardi dan l-episodju fl-aħħar mill-aħħar swieħed mexxija hekk kif kien tilef l-elezzjoni għal-lider kontra Robert Abela f'Jannar tal-2020.